Memorandum of Understanding iffirmat bejn l-ITS u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti se jagħmilha possibbli li l-istudenti li jistudjaw fl-ITS jidħlu f'sistema ta' sponsorship ma' lukandi jew ristoranti Maltin. Permezz ta' din l-iskema, wara li jispiċċaw l-istudji tagħhom, l-istudenti jkunu garantiti xogħol mal-istess operatur turistiku li jkun ħarriġhom fil-prattika tul it-3 snin tal-kors. Pierre Fenech, id-direttur eżekuttiv tal-ITS, fisser kif din is-sistema se tapplika għall-istudenti li jidħlu fl-ITS fis-sena skolastika li jmiss u għalhekk sal-aħħar ta' Awwissu se toħroġ espressjoni t'interess għal dawk il-kumpaniji li lesti li jipparteċipaw. Minn hemmhekk aħna nkunu nafu ovvjament id-domanda x'inhi u fl-ewwel ġimgħa ta' Novembru se jkun hemm Open Week fejn il-kumpaniji kollha ħajkollhom iċ-ċans illi jintervjewjaw l-istudenti, jitkellmu magħhom, jaslu f'agreements magħhom u minn dak iż-żmien il qudiem huma bażikament se jkunu sponsored minn dik il-kumpanija partikolari. Fenech saħaq li l-aspett akademiku u l-prattika li tingħata mill-ITS se tibqa' l-istess, bid-differenza li issa l-istudent ikompli bil-prattika tiegħu mal-kumpanija li jkun abbinat magħha. L-ITS se tkun qed tagħti l-opportunità wkoll li l-istudenti ikomplu din l-esperjenza barra minn Malta. Jekk għandhom hotels barra minn Malta li jew huma tagħhom jew huma partners tagħhom, jistgħu wkoll jibgħatu l-istudent l-international internship f'dawk il-lukandi partikolari biex ikomplu l-prattika tagħhom barra minn Malta. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis li kien preżenti għall-iffirmar iddeskriva l-Memorandum of Understanding bħala turija ta' sinerġija fil-qasam turistiku li mistenni jolli l-livell tal-kwalità tal-prodott turistiku ta' pajjiżna.